Kolumbjana li kienet tagħmel is-sess biex taqla l-ħobża ta' kuljum xedet fil-qorti kif komplet il-kompilazzjoni tal-evidenza fil-każ ta' traffika uman għal skopijiet ta' prostituzzjoni. Brabta ma' dan il-każ qed ikunu akkużati 8 irġiel u mara li qed jiġu mixlija li traffikaw nisa mill-Amerika t'isfel lejn Malta biex iġeluhom jaħdmu fi briedel. Il-mara xedet kif spiċċat f'Malta ta' dawn iċ-ċirkostanzi. Fuq il-pedana tax-xhieda l-barranija qalet li ġiet Malta speċifikament biex taqla l-flus mis-sess għaliex il-prostituzzjoni f'pajjiża illegali u kienet taħdem bħala escort biex issostni lil binta, lill-omma u lin-nanna. Il-mara qalet li l-idea li tiġi Malta ġabita minn tabiba tagħha li wkoll hija sex worker li kienet fi grupp fuq WhatsApp li kien jagħti opportunitajiet internazzjonali lill-escorts. Fil-fatt xedet kif kienet tafa l xiex ġejja Malta u bitħejja l-vjaġġ tagħha irċevit lajnuna għall-arranġamenti tal-ivvjaġġar. Spjegat kif it-titjira tagħha biex tiġi Malta swita 3700 euro li ma' flus kienet se tieħu lura ma li tibda taħdem u tagħmel is-sess f'pajjiżna. Mal-wasla tagħha f'Malta l-mara sabet raġel li suq karozza bajda jistennija li aktar tard identifikat bħala Clint Lawrence D'Amato, wieħed mill-akkużati. Hija tiedet fi proprjetà li ddeskriviet bħala normali u qalet li bdiet taħdem minn dakinhar stess fil-għaxija. Meta spjegat kienet tinkludi ġurnata xogħol qalet li kienet tibda taħdem mill-4 ta' wara nofsinhar sa s-2 ta' filgħodu u kienet taqdi bejn 5 u 6 klijenti kuljum. Hi kienet iżomm 50 euro għal nofsija servizz u jekk trid seta tiżomm iżjed għal servizzi żejda li setgħu jitolbu l-klijenti. Qalet li f'għaxar tiem kienet taqla madwar 4000 euro. Teniet li kellha tirċievi 2000 euro iżda qatt ma ħadet xejn u spjegat lill-qorti li kienet tgħix mill-flus żejda li kienu tawa l-klijenti għal ċertu servizzi li ma kinux inklużi fir-rata bażika. Il-mara spjegat li l-flus li kienet taqla kienu jinġabru kuljum minn D'Amato li qalet kien l-unika persuna li ltaqet magħha f'Malta. Minkejja li għandha passaport, il-mara qalet li mhix tikkunsidra li titlaq minn Malta għax m'għandix biżejjed flus biex taqta' titjira lura lejn pajjiżha. Id-9 persuni li qed jiġu mixlija b'dan il-każ qed jiġħdu akkużi relatati ma' ħasil ta' flus, promozzjoni ta' organizzazzjoni kriminali li sforzaw xi nies fil-prostituzzjoni u li kienu qed jgħixu minn flus li daħlu mill-attività kriminali.